Il-kart ta' debitu toffri l-konvenjenza ta' kart ta' kreditu u tuża l-istess tip ta' mekanizmu differenza waħda. Meta int tuża il-kart ta' debitu tiegħek biex tagħmel xi xirja f'Malta jew barra minn Malta, int qiegħed tibġbed il-flus direttament mill-kont tat-tfaddil tiegħek. Fi kliem ieħor, int qiegħed tħallas direttament u mhux qiegħed tidħol f'ebda forma ta' dejn. Importanti li żomm frasek li meta tuża il-kard ta' debitu tiegħek minn flok il-kard ta' kreditu, int m'intix se tħallas l-ebda forma ta' interessi. Allura, x'inhi kard tal-kreditu? Kard tal-kreditu tħallik tixtri u tiġbed flus mill-ATM bil-weda li inti se tħallas f'data futura dak id-dejn li intħalt għalih mill-fornitur tal-kard tal-kreditu tiegħek. Meta int tagħmel xi xirja bil-kard tal-kreditu tiegħek, fl-aħħar tax-xahar tirċievi rendikont tal-ispejjeż li tkun għamilt bil-kard tal-kreditu. Il-bilanċ li baqalek tħallas, l-ammont minimu li int għandek tħallas dak ix-xahar u kif u sa meta trid tħallas dak l-ammont lill-fornitur tal-kard tal-kreditu tiegħek. Il-ħlas jinkludi l-ispiża tal-affarijiet li nxtraw fuq bażi ta' ħlas differit, kif ukoll l-imax fuq dik l-ispiża. Fil-biċċa l-kbira ta' każijiet, l-imax jaħdem b'dan il-mod. Ġeneralment hemm perjodu ta' madwar xahar fejn tista' jsir ħlas sħiħ. F'dan il-perjodu m'hemmx l-ebda ħlas ta' imax. Għal pagamenti estiżi fuq perjodi ta' xhur, hemm miżati u spejjeż ta' imax. L-imax jitħallas xorta waħda jekk xi ammont ma jitħallas fi żmien l-ewwel xahar. F'ħafna każijiet hemm ukoll ħlas annwali mitlub għal privileġġ li tuża l-kard tal-kreditu. Il-kards tal-kreditu ġeneralment ikollhom rati ta' imax għoljin sew. Hemm diversi modi kif tista' tnaqqas l-ispiża tal-kard tal-kreditu tiegħek. L-ewwel u qabel kollox, uża karti ta' debitu billi il-kart ta' debitu jiġbru l-flus direttament mill-flus tal-verifika tiegħek meta tagħmel ix-xiri. Il-ħlas tal-ammont minimu kull xahar jista' jagħti l-idea li d-dejn huwa affordabbli. Id-dejn jista' fil-fatt jiżdied jekk tagħżel li tħallas biss l-ammont minimu. Dan għaliex l-interessi qegħdin dejjem jiżdiedu. Barra minn hekk, se tieħu ħafna iktar żmien biex tħallas id-dejn kollu lura. Ħlasijiet minimi għandhom ikopru kull imax, ħlas u mill-inqas 1% tal-bilanċ pendenti. Għalhekk int dejjem tħallas mill-inqas ftit mid-dejn pendenti. Anki jekk tħallas biss ammont żgħir fix-xahar minn barra l-ħlas minimu, jista' jagħmel differenza kbira. Il-kards tal-kreditu minn fornituri differenti ser ikollhom rati ta' interessi differenti. Din l-informazzjoni tista' tinkiseb mid-deklarazzjoni tal-kard tal-kreditu tiegħek jew billi tuża l-għodda tal-MFSA li tħallik mod sempliċi tagħmel paragun ta' prodotti tas-self offruti minn fornituri differenti. Għalhekk, jekk int għandek kard tal-kreditu ma' iżjed minn fornitur wieħed, l-ewwel ħallas il-kard tal-kreditu bl-ogħla rata ta' imax. Imbagħad tista' tgħaddi biex tissettilja l-ħlas tal-kard tal-kreditu l-iktar għalja li jmiss jew is-self personali. Ħallas l-ammonti dovuti għall-infieq li għamilt bil-kard tal-kreditu minn tfaddil li għandek f'kontijiet kurrenti jew tfaddil li għandek il-bank. Tajjeb li tkun taf li iktar ma tħallas mill-ammont dovut, iżjed se tifranka għax se tkun qiegħed tħallas l-interessi dovuti. Dan jgħod partikolarment għal dan iż-żmien fejn l-interessi dovuti lilek mit-tfaddil li għandek il-bank huwa ħafna inqas mill-interess li jien se tkun qiegħed tħallas għall-ispejjeż li għamilt bil-kard tal-kreditu tiegħek li qatt trid tħallas.